Impossibbli tgħix fuq 500 euro fix-xahar meta l-affarijiet bażiċi qed jolew. Dan kien wieħed mill-kummenti li tatna t-tifla tal-eks Prim Ministru Mintoff, Jana Mintoff Bland, li tkellmet magħna dwar il-problemi fil-kirjiet u l-problemi tal-għoli tal-ħajja. Ħafna pensjonanti għandhom rata pjuttost fissata, mbagħad jekk jolew il-kirjiet tal-ihom jew jolew l-affarijiet bażiċi diffiċli ħafna. Diffiċli ħafna biex tgħix fuq 500 euro kull xahar issa. Hija għamlet referenza l kif il-pensjoni ta' numru ta' anzjani hija fissa u li din mhux se tinbidel. Sostniet li jekk il-pis fil-prezzijiet fil-għoli tal-ħajja bħal f'affarijiet bħal ħalib u l-ħobb se jkomplu jiżdiedu, dan ifisser li dawn se jitlu faqar akbar milli diġà qed jesperjenzaw. Iridu jagħtuhom il-familja mhux li kultant jitolbu minn għandhom, le mhux sew. Preferenza għall-American University of Malta hija qalet li dan il-proġett f'Bormla ma kien investiment xejn u serva b'mod negattiv. Dan b'detriment enormi fuq il-komunità Bormliża u tal-madwar. Nagħmlu investiment wieħed u ngħidu wara dak l-investiment pereżempju tal-AUM ħajkollu ripple effects tajbin, għax jista' jkun il-kontra. Sinifikanti l-kumment tat-tifla tal-Perit Mintoff li sostniet li l-Gvern Laburista nesa l-kottonera qalet ukoll li minħabba l-kera u l-problemi tal-għoli tal-ħajja numru ta' kerbin letteralment tkeċċew minn dik li kienet tissejjaħ dar tagħhom.